tal-lum. Lina u fis mekenisna il-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marie Bonello. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti ġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel li l-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għal ħajja ta' issa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewwiet ġodda u art ġdida. Ma jitfakkarx iżjed li modi f'moħħat aktar ma jiġi. Imma għad jifirħu jaqbżu bil-ferħ għal dejjem minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem għalena, il-poplu tagħha l-ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fija leħen il-biki, lanqas leħen in-niket. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem. Lanqas xieħ li ma jimtelix bl-omor, għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena. U ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu l-kastik. Huma qed jibnu djarhom u jagħmru fihom, iħawlu d-dwieli u jieklu frotthom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu nollik mulej. Għax erfajtni. Ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U ma ferraħx li dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtli mill-mewt ir-ruħi. Ħlisni minn fost dawk li jinslu fil-ħofra. Ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Għannu lill-mulej ħbib tiegħu, faħruh li sem qaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fi sfin l-għali tiegħi. Mulej, Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Ngħidu, nollik mulej għax erfajtni. Nqumu għall-Evanġelju. Jaħuti fik Kristu. Gloria u tifkir lilek Kristu. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mis-Sammarija lejn il-Galilea
Għax Ġesu stess xed li l-profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilea, il-Galilejn laqgħuh tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalem f'jum il-festa, għax huma wkoll kienu marru għal-festa. U reġa' ġie f'Kana tal-Galilea fejn kien biddel l-ilma f'inbit. Issa f'Kafarnaum kien hemm uffiċjal tas-sultan li kellu ibnu marit. Meta sema li mill-Ludija Ġesu kien ġie fil-Galilea, mar għandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarawx sinjali u ġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel ma jmut lit-tifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. U hawn jiżel, iltaqgħu miegħu il-qaddejja tiegħu u qalulu ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar u huma qalulu il-bieraħ fis-seba' sija telqu id-deni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor, it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilea mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulejja xerfajtni il-kelmiet tas-salm għal qarrej tal-lum. Anke l-Vanġelu jurina propju dan. Meta l-mulej jerfa l-bniedem, il-mulej jerfa l-bniedem li jemmen fih. Hija l-kelma tiegħu li terfana. Hija l-kelma tiegħu li twettaq il-mirakli fil-ħajja tagħna eżies. Kif rajnak fil-Vanġelu, bniedem mill-Galilea jitlob lil Ġesu u fejjaqlu wilblu u mingħajr ma jara xejn imma biss għal kelma ta' Ġesu dan ir-raġel jerġa' jitlaq jimxi lura lejn daru. Jien u int kif nemmina il-kelma ta' Alla qed nagħmel spazju f'ħajti għal kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu lill-qaddejja tal-kelma, lill-Verġni Marija, dik li inkarnat il-kelma ta' Alla f'ġufa. Ejjew nitolbuha biex aħna wkoll il-kelma li twaslilna l-Knisja li mhijiex il-kelma tal-Knisja imma hija l-kelma ta' Alla. Issib l-eruq ħalli tagħmel frott fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħuti jeżjes f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Il-mulej qed jistedinna biex nilqgħu il-kelma tiegħu ħalli jġeddidna fih. Nitolbuh u ngħidulu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Għall-katekumeni u l-katekisti biex jiffurmaw ruħhom bil-għajnuna tal-kelma tiegħek u hekk ikunu dawla għal ħuthom nitolbu ġeddidna mulej bl-ispirtu qaddis tiegħek. Għall-morda fl-isptarijiet u għal min ħaddem il-professjoni medika biex Kristu jimlijhom bil-fidi u l-kuraġġ fil-qawwa tiegħu li tfejjaq nitolbu. Għalina il-koll sabiex nemnu bil-fiduċja kollha li l-kelma tiegħek għandha l-qawwa li tibdilna u tġeddidna nitolbu. Għal-vjaġġ li sejjer jagħmel fostna il-Papa Franġisku biex aħna nilqgħu il-messaġġ li jrid ilwaslilna, messaġġ li juri l-imħabba tiegħek mulej nitolbu.
nitolbu għal paċi fl-Ukranja bejn ir-Russja. Għamel li l-pajjiżi jaħdmu ħalli jiqaf mill-ewwel il-ġlied u sseħħ mill-ġdid il-paċi tant mixtieqa nitolbu. Mulej Alla tagħna sawwa fina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nimxu skont il-preċetti tiegħek u nħarsu l-fedeltà tal-kmandamenti tiegħek bi Kristu Siedna. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilet imma inti tħobni u għalija intmit tati salib nistabis jien nistħad tiegħek jien kolni kemm jien Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex niksbu il-frott tas-sagrifiċċju li nofrulek ħalli f'din il-ħajja ninħelsu mill-ġibdiet ta' dnub u niġġeddu bil-ġid tal-ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfu lubna il fuq niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna midinbin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marie Bonello u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Jesu,
Ades min blaħnina ħarsi kienu l-ħafna tnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħi ma rabbini lek salib ħarax fuq spallejk kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Ġesu tiegħi idejk minni fet dawk l-imsimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajjeb ħaferu Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jagħtuna l-ħajja u jġedduna u jqazzuna u jwasluna fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Jew ngħidu tliet avamarijiet biex il-miġġa tal-Papa fostna fit-tmiem din il-ġimgħa tħalli il-frott spiritwali tant mixtieq. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikkiħa l-om ħdejn bina fid-batiħa fuq salibi mtendel ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha jifed sejf il-mikher